Il-Ħamis filgħodu l-għada ta' qabda rekord ta' droga kokaina l-Ministru għall-Finanzi għamel żjara lill-ħaddiema Tad-Dwana stazzjonati fil-Port. Id-Direttur Ġenerali Tad-Dwana Joe Chetcuti spjega illi s-sejba ta' aktar minn 600 kg kokaina saret wara illi l-ħaddiema illi jelevaw ir-riskju tal-kontainers identifikaw numru ta' containers li seta' kellhom xi illegalità. Chetcuti kompla jispjega li dan is-suspett wassal lill-container biex jiġi skenjat mill-X-ray Tad-Dwana. Dak l-image ir-riżulta li kien hemm inkonsistenza fil-kontenut, mhux fil-kontenut as-saċ għax il-kontenut kien palm oil, imma fil-pellets li kienu qed iġorru dak il-kontenut. Il-pellets kellhom maħdum fihom kompartament ta' ħabi, concealment compartment, binjam li ġew fihom kien hemm moħbija id-droga. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana sostna li l-investimenti li sar fid-Dwana qed ħalli r-riżultati. Spjega li tul l-aħħar snin sar mal-20 miljun euro investiment fid-Dwana u li bil-qabda tal-Erbgħa pajjiżna bagħat messaġġ li Malta hija pajjiż serju u tenna li dan huwa gvern li jemmen bisħieħ fis-saltna tad-dritt u l-governanza tajba. Il-mod kif kienet moħbija droga kien wieħed mod mitikolus ħafna u li kieku ma jkunx għal fatt li wieħed ikun verament imħarreġ sabiex jinduna b'ċertu difetti minimi li kieku l-bieraħ din il-qabda ma kienx issir. U għalhekk naħseb li l-koll għandna għaliex inkunu grati għall-ħidma li qed issir, għall-ħidma daqstant reqqa u dedikazzjoni għaliex fl-aħħar mill-aħħar din turi wkoll serjetà ta' pajjiżna f'dan il-qasam. Waqt iż-żjara tiegħu il-Ministru għall-Finanzi raw ukoll l-apparat li d-Dwana se tkun qed tuża fil-kontrolli l-ġodda li se jitlu fis-seħħ fuq passiġġieri illi se jaslu mir-Renju Unit fil-bidu tas-sena l-ġdida. Id-Direttur Ġenerali Tad-Dwana spjega li sabiex ma jiżdiedx il-ħin ta' stennija fis-sala tal-wasliet fl-ajruport, id-Dwana se tkun qed tgħaddi l-bagalji kollha tat-titjiriet tar-Renju Unit minn X-ray eżatt qabel joħorġu fuq iċ-ċintorin biex jinġabru mill-passiġġieri.